Il-livell tal-għajxin f'pajjiżna se jkun qed jaqbeż dak tar-Renju Unit fi żmien li ġej. Dan joħroġ mid-tbassir tas-Center for Economics and Business Research, is-CEBR, li hija aġenzja ta' reputazzjoni globali bbażata f'Londra u toffri servizzi ta' konsulenzi ekonomiċi lill-istituzzjonijiet pubbliċi u azzjendi privati internazzjonali. Ta' kull sena din l-Aġenzija tippubblika id-dokument imsejjaħ World Economic League Table u fih tqabbel numru ta' indikaturi ekonomiċi preżenti kif ukoll it-tbassir ta' madwar 190 pajjiż madwar id-dinja. Fih jidher kif fost l-oħrajn pajjiżna fl-aħħar snin kabbar b'mod sostanzjali id-daqs tal-ekonomija tiegħu imkejjel bil-prodott domestiku gross u mistenni jkompli jagħmel dan għal mill-inqas 15-il sena li ġejjin kemm imur il-bogħod dan it-tbassir. Fit-tqabbil bejn il-pajjiżi fejn jidħol il-prodott domestiku gross ras għal ras, pajjiżna ra tkabbir ferm aktar qawwi minn pajjiżi li huma ferm akbar minnha. Dan l-indikatur jittieħed bħala kejl li jirrifletti il-livell tal-għajxin fil-pajjiżi rispettivi. Skont l-istudju pajjiżna llum għandu il-25 l-akbar ġid nazzjonali ras għal ras, bir-Renju Unit jinsab fit-19 post. L-istorja mistennija tinqaleb skont it-tbassir għall-2035, meta pajjiżna mistenni jitla fl-20 post waqt li r-Renju Unit mistenni jinżel fit-22 post. Din is-sitwazzjoni ta' Malta mistennija tkompli titjib sal-2040, meta mbagħad mistenni jkollna il-15 l-akbar ġid nazzjonali ras għal ras fid-dinja. Ħarsa lejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jirriżulta wkoll li pajjiżna se jkollu l-5 l-akbar ġid nazzjonali ras għal ras. Pajjiżna illum diġà jinsab f'post ferm aħjar milli kien taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista, kif jinnota dan ir-rapport. Dak iż-żmien pajjiżna kellu l-41 l-ogħla ġid nazzjonali ras għal ras. Dan l-istudju għajjem reazzjonijiet b'saħħithom fost il-medja Brittanika li fost l-oħrajn għażlet li tqabbel it-tnaqqis relattiv fit-tkabbir ekonomiku tar-Renju Unit mas-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna. Fost l-oħrajn gazzetti bħal The Telegraph li ta' tħarsa lejn l-istess studju f'artiklu bit-titlu British Living Standards to Fall Behind Malta. Titlu bl-istess sentiment kien ippubblikat mill-gazzetta Daily Mail fejn innotat kif partijiet mir-Renju Unit diġà jinsabu qar mill-ifqar partijiet ta' Slovenja u Malta wara diċenji mingħajr tkabbir ekonomiku. Gazzetti oħrajn bħall-Express fakru dawn l-iżviluppi mad-diffikultajiet li qed tiffaċċja l-Ministru għall-Finanzi tar-Renju Unit, Rachel Reeves, li fl-aħħar baġit tagħha kienet kostretta tolli t-taxxi. Hawnhekk it-titlu Nightmare for Rachel Reeves as UK Living Standards Falling Behind Tiny EU Country, b'referenza għal pajjiżna. Jekk wieħed ikompli analizza dan l-istudju tas-CEBR jinduna kif sal-2040 pajjiżna mistenni jkollu ġid nazzjonali u miegħu livell ta' għajxin akbar minn ta' pajjiżi bħal Ġermanja, il-Kanada, Iżrael, l-Iżvezja u l-Belġju. Dan minn barra li fl-aħħar 10 snin pajjiżna diġà qabeż oħrajn bħal pereżempju Franza, l-Italja, Ċipru, Spanja u New Zealand. L-analiżi li din l-Aġenzija għamlet fuq pajjiżna tinnota s-suċċess fil-qasam tax-xogħol fejn il-qat huwa prattikament inesistenti u dan qed iwassal għal aktar infieq. Dan fil-waqt li nnotat ukoll il-qagħda b'saħħetha tal-finanzi tal-Gvern kif id-dejn nazzjonali jinsab taħt is-47%. Dan huwa aktar mistenni wasal għal tkabbir annwali b'medja ta' aktar minn 4% fil-5 snin li ġejjin waqt li mbagħad jimmodera għal 3.7% sa 15-il sena oħra.